Il-budget għas-sena d-diela li xogħlu tfassil tiegħu beda minxur ilu se jkun l-ewwel wieħed f'35 sena maħdum fis-sfond ta' Seplas. Bi-preparazzjoni għal dan l-avveniment importanti fil-kalendarju politiku ta' pajjiżna tejjaq id-dokument ta' qabel il-budget bit-tema Upgrading Malta's Infrastructure. Indikazzjoni ċara li l-budget għas-sena 2018 se jifoka fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. Ħalli kif imsemmi fil-manifest elettorali, pajjiżna jingħata libsa ġdida li tkun tikkomplementa t-kabbir ekonomiku bla preċedent li esperjenza pajjiżna fl-erba' snin li għaddew. Dak li speċjali dwar dan il-budget mhuwiex għaliex huwa l-ewwel wieħed f'din leġislatura, imma għaliex għaddiet leġislatura fejn ingħalaq kapitlu ta' berba' budgets li l-gvern nixxielu jilħaq dak li kellu f'moħħu, li jagħmel take-off u jilħaq dak ngħidulu cruising speed, fejn issa l-ekonomija qiegħda f'dak il-livell għoli u iktar ixxamplata. Però fl-istess ħin issa rridu nħarsu allura lejn il-futur, rridu naraw x'inhuma l-sfidi tal-futur, jekk mhix proprjetà, jekk mhix toroq, jekk mhix konġestjoni, però naħseb fosthom kollha hemm ukoll l-ambjent, il-mod li konna għejxin aħjar għalina u għall-familji tagħna. Bi-preparazzjoni għall-budget saru żewġ laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika li matulhom il-Ministru għall-Finanzi l-Professur Edward Cicluna sema s-suġġerimenti tal-pubbliku fil-waqt li ħaħsieb li jżomm kuntat dirett mal-familji biex tassew iħoss il-polz tal-poplu. Iżda mhux biss. Il-Ministru Cicluna ħaħsieb li jiltaqgħu jitkellem mal-imsieħba soċjali permezz tal-Kunsil Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD biex sema suġġerimenti u dak li kellhom xi jgħidu dwar il-budget għas-sena 2018. F'Business Breakfast organizzat mill-Ministeru għall-Finanzi, il-Professur Cicluna sema wkoll dak li kellhom xi jgħidu l-imprenditori u n-negozjanti f'pajjiżna. Dan kollu sar sabiex il-budget jkun tassew maħdum u mħejji skont il-bżonnijiet ta' pajjiżna u l-poplu tiegħu. Is-suċċess tal-gvern huwa proprju minn dan il-fatt illi għandna gvern li jisma' u l-istrateġija tiegħu u l-pjan hija bbażata fuqha u mibnija fuqha. Jiġifieri mhux għax hemm laqgħat mal-MCSD u kif ukoll laqgħat li kelli jiena mal-pubbliku in ġenerali sew f'Għawdex u f'Malta. Dawk huma importanti. Imma l-fatt li inti qegħdin hemm biex tismagħhom u timplimentahom jekk huma tarhom li qegħdin għal ġid komuni tal-soċjetà Maltija Għawdexija. Sa dan it-tan diversi esperti fiħdan il-Ministeru tal-Finanzi taħt it-mexxija tal-Professur Cicluna bdew iħejju l-miżuri għal dan il-budget. Bilan li matul is-sena 2018 pajjiżna jkompli fir-rotta li qabad f'dawn l-aħħar snin. Rotta li waslet għal tkabbir ekonomiku bla preċedent li kiseb iċ-ċertifikat ta' Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu bħal Standard & Poor's, Fitch u DBRS. Forsi n-nies ma kinux fehmu fil-bidu għaliex il-gvern jagħti daqshekk importanza rating agencies u l-IMF. Illum naħseb li fehmu li dawk iċ-ċertifikat li qegħdin joħorġu wieħed wara li ieħor qed jagħmlulna ġid kbir u l-investiment mhux toqgħod tiġri warajh imma jibda jiġri warajk. Dan kollu għalfatt li qiegħed jirrifletti l-ġid li hawn fil-pajjiż. Is-surplus ifisser li l-gvern kapaċi jikkontrolla l-ispiża tiegħu għabbażi tad-dħul li għandu. U allura se jkollu minn fejn illi dak li jkun iwiet jkun jista' jwettaq jekk hux għall-pensjonanti, għall-ħaddiema, għal kull kategoriji tas-soċjetà illi bħal ma nafu l-bżonnijiet dejjem jikbru ma' żmien. B'hekk huwa żgurat li kull faxxa tas-soċjetà tgawdi minn dan it-tkabbir, jew kif inhu msejjaħ miraklu ekonomiku, inkluż familji, pensjonanti, ħaddiema u żgħażagħ.